Ġenituri u studenti li attendu Savio College f'Ħaddingli l-ħadd filgħodu gawdew minn spettaklu mill-isbaħ parata mill-Scouts kant u spikkadda mill-grupp tiżbit. Dan l-ispettaklu kien parti minn ċerimonja li saret fl-okkażjoni tal-inaugurazzjoni tal-ground ġdid fil-kulleġġ li għamel parti minn kumpless sportiv li mistennijin li l-istudenti igawdu iktar il-ħin liberu tagħhom. Tkellem ma' One News is-sur Master tal-kulleġġ, Fader Erik Kakija, fejn insista fuq l-importanza ta' faċilitajiet sportivi fl-iskejjel. Huwa kunċett importanti ħafna, l-ewwel għaliex fih innifsu l-isport hija xi ħaġa li hija meħtieġa ħafna anke għas-saħħa. Ħafna skejjel, ħafna familji llum tismagħhom jaqsmu l-konsern tagħhom fuq il-fatt li ħafna tfal għattaw ħafna ħin llum fuq gadgets jew computer u allura anke dimensjoni sportiva fejn tidħol is-saħħa qiegħda tonqos. Għandek ukoll element ieħor importanti ħafna wkoll fejn l-isport qed tilaqgħa wkoll in-nies flimkien, qed iġib iż-żgħar, iż-żgħażagħ, il-ġenituri, allura ekku għandek atmosfera, għandek klima sabiħa fejn allura anke l-isport mhux biss jgħin il-ġisem imma wkoll fuq livell soċjali għandhom impatt ukoll edukattiv. Il-kumpless il-ġdid ġie inawgurat mill-Prim Ministru Joseph Muscat li waqt li rringrazzja għal dawk kollha involuti li għamlu l-bini ta' dan il-grawt possibbli huwa kellu kliem ta' tifħir għall-mod ta' kif jitmexxew l-iskejjel tal-Knisja. Spiega kif il-gvern se jkompli jaħdem u jinvesti fl-iskejjel tal-Knisja li tant qed jagħtu kontribut imprezzabbli għas-sistema edukattiva. Fil-waqt li sostna li pajjiżna għandu jkompli jibni aktar skejjel u jinvesti fl-infrastruttura tagħhom, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li għandu jiġi żgurat li s-sistema edukattiva ma tkunx waħda personali fejn ma jkunx hemm kuntatt bejn l-istudent u l-għallim. L-attivitajiet issuktaw matul il-ġurnata fejn l-istudenti kellhom l-opportunità li jilagħbu jgawdu l-ground il-ġdid biex it-tnejn jirritornaw lura għal-bankijiet tal-iskola.